Ġlieda fil-Mistra tħalli żewġ irġiel midruba serjament u li ttieħdu l-isptar Mater Dei taħt osservazzjoni stretta tal-Pulizija. Wieħed minnhom sofra ġrieħi serji fonqu kawża ta' daqqa ta' mus, filwaqt li ieħor sofra daqqiet f'rasu. Mill-ewwel investigazzjonijiet li għamlet il-Pulizija jirriżulta li l-Ingliż mar il-Mistra fejn iltaqa' ma' Awċi li allegatament kien qiegħed vettura oħra ma' żewġ persuni. Jidher li f'ħin minnhom inqala argument bejn iż-żewġ irġiel bl-Awċi allegatament jagħti daqqa ta' fire extinguisher fuq il-windscreen tal-karozza tal-Ingliż. Mill-aħħar elezzjoni l-hawn jiġifieri bejn l-2008 u l-2010 il-Gvern nefaq 35 miljun euro fuq konsulenzi. In-nefqa fuq konsulenzi fl-2010 kienet kważi doppju ta' dak li kienet sentejn biss qabel, jiġifieri fl-2008. L-ikbar infiq fuq konsulenzi saru mill-Ministeru tal-Infrastruttura u l-Investiment immexxi minn Austin Gatt u l-Ministeru tal-Finanzi immexxi minn Tonio Fenech. Bejniethom dawn iż-żewġ ministri nefqu iktar minn nofs l-ispiża kollha tal-Gvern fuq konsulenti fl-aħħar 3 snin. L-ogħla persentaġġ ta' tfal sal-età ta' 18-il sena f'riskju ta' faqar huwa kkonċentrat fil-lokalitajiet li jmissu man-naħa t'isfel tal-Port ta' Malta, aktar minn 30%. Il-postijiet huma Ħażabbar, ix-Xajra, il-Belt Valletta, Ħaltarxien, Santa Luċija, Raħal Ġdid, Marsa, Ħalluqa, il-Karkara, l-Isla, il-Furjana, il-Fgura, il-Birgu u Bormla. Fil-każ tal-anzjani huma l-Awċin tal-fuq minn 60 sena l-aktar riskju ta' faqar, persentaġġ ta' 23%. Dawn il-konklużjonijiet ħarġu minn statistika mogħtija fil-Parlament fuq mistoqsija tad-Deputat Laburista Anthony Agius De Cellis. Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat jgħid li huwa inkwetanti li pajjiżna huwa mmexxi minn Prim Ministru li lest jipperikola 7,000 impjieg ta' Smart City. Joseph Muscat qal li huwa inaċċettabbli li proġett nazzjonali jaqa' lura sempliċiment għaliex ma żarmax pumping station. Għalhekk huwa l-bżonn ta' gvern ġdid li jkun lest iservi u jieħu l-aħjar potenzjal tal-poplu Malti u Awċi. Mexxej Laburista qal dan waqt il-programm Affarijiet tagħna fuq One. Artisti lokali minn sferi differenti appellaw lill-awtoritajiet Maltin biex jifhmu aktar l-importanza li għandhom l-arti u l-kultura għal soċjetà b'saħħitha. Dan sar permezz interventi waqt diskussjoni li tmexxiet minn Maestro Sigmund Mifsud bis-sem ta' diversi artisti Maltin. F'din l-inizjattiva kulturali intqal li fil-mument jinħass nuqqas ta' patronaġġ lejn il-kultura Maltija. L-artisti tkellmu wkoll dwar il-burokrazija fejn toħloq l-opportunità biex artisti lokali jibbenefikaw minn għajnuna li suppost hija mirata għal għanijiet kulturali. Inqas minn 24 siegħa wara li l-MEPA ħarġet ordni biex twaqqaf żvilupp fil-ġniem b'valur storiku u ambjentali f'Ħalbalzan, ix-xogħlijiet fuq is-sit xorta komplew. Fejn illum twaqqa' ħajt ta' dan il-ġnien li jinsab fil-Palazz Casa del Gioco fit-triq it-Tlek Knejjes. Sa ftit tal-jemilu dan il-ġnien kien mimli siġar ta' ċitru ta' żebbuġ, kif ukoll dwieli li huma protetti għax għandhom il-fuq minn 50 sena, iżda dawn tneħħew iktar kmieni din il-ġimgħa. Iżda minkejja deċiżjoni li l-MEPA ħadet il-bieraħ biex tiskeda din l-art, xorta kompla jsir ix-xogħol fuq is-sit.